Fil-Greċja qed ikompli anqal il-maltem politiku skandlu kbir li tlaqqa mill-Watergate Grek illi faqqa wara l-inkixef li kienet qed issir sorveljanza bil-moħħbi tat-telefonati ta' diversi politiċi, ġurnalisti u negozjanti mis-servizzi sigreti Griegi taħt il-Gvern Konservattiv tal-Partit tad-Demokrazija l-ġdida. L-iskandlu spiċċa mażra ma' riġel il-partit fil-Gvern hekk kif qed toqrob l-elezzjoni ġenerali li qed tissemma r-rebbija. Anke fil-livell Ewropew is-sitwazzjoni fateni qed toħloq il-problemi u qed poġġi f'qagħda diffiċli wkoll lil Partit Popolari Ewropew fih dan il-Parlament Ewropew, il-familja politika li anke l-President tal-Parlament Roberta Metsola tifforma parti minnha, minħabba li l-Partit Grieg tad-Demokrazija l-ġdida jagħmel parti mill-Partit Popolari Ewropew. Quddiem skandlu li deputati Ewropej influenti saħħu li jikser il-valuri tal-Unjoni Ewropea u tal-prinċipji mnaqxin fit-Trattat tal-Unjoni, il-Partit Popolari Ewropew għażel li ma jieħu l-ebda pożizzjoni u jibqa' fommu midbuq. Ta' minkejja li dak l-inkixef li qed jagħmel il-Gvern Konservattiv Grieg qed ikun taħsara kbira għall-kredibilità tal-Unjoni Ewropea. Iskiet tal-Partit Popolari Ewropew jistgħuna bil-kbir meta wieħed iqis li l-gruppi politiċi kollha tal-Parlament minn barrahu ikkundannaw l-iskandlu. Is-Soċjalisti u d-Demokratiċi qed iħeġġu għal bidla politika malajr fil-Greċja. Il-Prim Ministru Konservattiv Grieg Kyriakos Mitsotakis jipprova jiddistanzja ruħu mill-iskandlu u qed jgħid li ma kienx jaf bil-każijiet ta' interċettazzjoni tat-telefonati. Madankollu il-fatt li l-ewwel liġi li kien għadda mal-laħaq Prim Ministru kienet biex jieħu s-servizzi sigreti taħt idejh ma tantx qed jgħinu biex ikun kredibbli. Mindu faqqa l-iskandlu diversi kienu dawk li talbu lill-Awtorità Indipendenti Griega responsabbli mill-ħarsien tal-privatezza ta' ċittadini biex tivverifika jekk kienux qed jiġu monitorjati mill-Istat. Madankollu, il-prosekutur ewlieni Grieg ixxokkja l-opinjoni pubblika meta ftit jimilu iddikjara li din l-awtorità ma tistax twettaq verifiki tal-kumpaniji tat-telekomunikazzjoni biex tkun tista' tiddetermina dan. Huwa saħansitra għeddet lil membri ta' din l-awtorità bi proċeduri kriminali. Minnaħa tagħha l-awtorità qalet li l-opinjoni tal-prosekutur tmur kontra l-Kostituzzjoni. Fil-Greċja din is-sitwazzjoni għalqet reazzjonijiet ħorox mill-partiti tal-Oppożizzjoni u minn partijiet li għandhom interess fil-qasam tal-ġustizzja u malmentaw li l-opinjoni tal-prosekutur timblokka l-kontrolli tal-awtorità responsabbli mill-ħarsin tal-privatezza ta' ċittadini filwaqt li tintimida u xekkel l-investigazzjoni tal-iskandlu tal-interċettazzjoni tat-telefonati. Id-deputat Ewropew Hannes Hajde tas-Soċjalisti u Demokratiċi irrimarka li l-mod kif il-Gvern Konservattiv Grieg qed jaġixxi quddiem dan l-iskandlu tal-interċettazzjoni tat-telefonati huwa sinjal allarmanti li jindika li l-Greċja hija fi stadju avvanzat fit-triq biex issir stat awtokratiku. Ftit ġimgħat ilu deputat Ewropew ieħor qal lill-istampa Ewropea li l-Partit Popolari Ewropew kien se jagħmel pressjoni kbira biex kemm jista' jkun ma jsirx kjass dwar l-iskandlu tal-Greċja minħabba li l-partit fil-Gvern fateni jappartjeni għall-istess Partit Popolari Ewropew.